Studju dwar l-infiq tal-Maltin fil-miliet tas-sena l-oħra u ta' qablu juri li l-fuq minn 95% jixtru rigal lill-aktar membri tal-familja qrib tagħhom. Mill-istudju li sar mill-proġett ġemma fih dan il-Ministeru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali ħareġ li 3 minn kull 10 Maltin biss ikollhom budget sakemm se jonfqu għal kull rigal. David Spiteri Ġinġel, konsulent f'dan il-Ministeru, spjega li l-maġġoranza ma jżommux rendikont ta' x'qed jonfqu b'10% biss qalu li jiktbu kemm ikunu nefqu fuq app, Excel sheet jew xi pitat. Kważi 90% qalu li kellhom biżżejjed flus biex jixtru r-rigali li xtaqu. L-istħarriġ juri li fl-2018 u fl-2019 madwar 15% qalu li jużaw il-credit card għax-xiri tar-rigali tal-miliet. Ħareġ ukoll li fost il-Maltin għadha mhix b'saħħitha biżżejjed idrawwa li jieħdu vantaġġ minn Black Friday għax-xiri tar-rigali. Mal-20% biss qalu li jieħdu l-opportunità jixtru r-rigali tal-miliet fl-aħħar ġimgħa ta' Novembru. Però dan huwa punt li nixtiequ insemma x'aħna waħda mill-affarijiet li ngħidu isma' ippjana l-infiq tiegħek għal meta tiġi għall-festi, m'għandekx għalfejn tħalli l-infiq tiegħek kollu jsir fil-ġimagħtejn ta' qabel il-festi. U hawnhekk nerġa' nenfasizza aħna l-għandana mhux li ma tonfoqx, però li tonfoq b'mod responsabbli. L-istħarriġ juri li l-maġġoranza tal-Maltin jonfqu bejn 100 u 300 euro f'rigali. Is-Sur Spiteri Ġinġel innota li anqas minn 10% jonfqu aktar. Il-proġett ġemma ta' kull sena jorganizza l-kampanja Onfoq bil-għaqal. Din is-sena l-enfasi fuq kif wieħed jista' jsajjar rikla bnina mingħajr ma jonfoq ħafna. Qed jagħti wkoll pariri kif wieħed jista' jgawdi l-miliet skont il-but tiegħu. Jekk hija sitwazzjoni darra mal-ħajt. It's nothing embarrassing about it, tagħti preżent. Għamel xi ħaġa inti, għamilha inti. Onfoq responsabbli, tidħolx f'dejn fejn m'għandekx għalfejn tidħol, għax sa jiġri warajk. Realtà hija waqt l-affarijiet qed jidhru daqsxejn naraw daqsxejn dawl. Il-COVID għawadu, ġifieri tistax tajtek jisparixxix 3 xhur oħra, 6 xhur oħra jew sena oħra. Il-parir ta' ġemma u biex wieħed jevita li juża l-credit card u favur li wieħed jikteb lista ta' prioritajiet u anke li wieħed jorganizza Secret Santa.